tiddeċidi jekk trix tuża, jekk trix tiftaħ il-bieb tas-suċċess għal uliedek, għalik, għall-eżis tiegħek, jekk trix tażel Partit Nazzjonalista, jekk trix tinsa il-kulur u tażel biss li dan il-pajjiż, il-bandiera bajda u ħamra terġa' tperper burija bir-reputazzjoni li nerġgħu nġibu. Għamel kuraġġ, sib il-kuraġġ u għati il-fiduċja lill-Partit Nazzjonalista. Islifni il-fiduċja biex natik futur aħjar miegħek għal Malta. Diskors b'saħħtu mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta s-sibt filgħaxija kien qed jindirizza attività tal-kampanja elettorali fil-lokalità ta' Nadur. Bernard Grech qal li l-Awċin dejjem kienu għal qalb il-Partit Nazzjonalista u issa għal Għawdex il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi fost l-oħrajn 10 setturi ekonomiċi ġodda li permezz tagħhom iż-żgħażagħ Awċin ikunu jistgħu jkomplu jimirħu u javvanzaw fil-karriera tagħhom. F'Għawdex se nkunu qegħdin nibnu MCAST ġdid illi jagħti l-opportunità liż-żgħażagħ Awċin biex ta' età li tkun għadha relattivament iżgħar kun jistgħu jibqgħu f'Għawdex, ikollhom korsijiet diversi, però żgur mhux l-inqas se jkollhom ukoll korsijiet speċjalizzati biex propju nippreparawhom għal dawn l-10 setturi ekonomiċi ġodda. Apparti dan, Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jkun qed jibni ferra f'Għawdex tal-Malta Enterprise u se jaħdem sabiex ikun hemm aċċessibilità effettiva bejn Malta u Għawdex. Dan fil-waqt li se jitkabbar il-port tal-Imġar u tiżdied il-flotta bejn iż-żewġ gżejjer. Dwar is-settur tas-saħħa, Bernard Grech qal li Gvern ġdid Nazzjonalisti se jwaqqaf immedjatament il-privatizzazzjoni tal-uniku sptar li hemm f'Għawdex u dan ma jibqax f'idejn Stewart. L-unika għażla li għandek hija il-Partit Nazzjonalista. Mhux biex tażel il-Partit Nazzjonalista, imma li jekk tażel il-Partit Nazzjonalista, jekk inti taf dalili illi nieħu d-deċiżjonijiet, jien tajtek kelma illi nwaqqaf dak il-ftehim u allura nibnu sptar ġdid għal Għawdex ta' 400 sodda għalik. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li f'Għawdex hemm sitwazzjoni ta' mijiet ta' ħaddiema li tawhom xogħol mal-Gvern iżda daħqu bihom u Gvern ġdid Nazzjonalista huwa kommess li dawn il-ħaddiema ma jitilfux posthom. Int jekk trid taħdem, jekk trid tagħti servizz, se tkun qed tieħu l-paga kollha, flok jieħu l-profit minn fuqek, dak li qiegħed il-kuntrattur jew inkella General Workers Union, dak il-profit, dak tieħdu int u int taħdem mal-Gvern għax jixraqlek li jkollok il-protezzjoni la darba inti qiegħed tagħmel l-istess xogħol għall-Gvern. Mistoqsi dwar l-aħbar li kien hemm progress fl-evalwazzjoni mill-FATF dwar il-Grey List ta' pajjiżna, Bernard Grech qal li pajjiżna qatt ma missu spiċċa fuq din il-lista għax il-ħsara laħqet saret. Jekk trid tagħti reputazzjoni tajba lil pajjiżek, int trid tagħti fiduċja lili lill-partit tiegħi biex aħna inkunu nistgħu nagħtu il-kredibilità li fadalla Malta li għandha bżonn biex noħorġu żgur mill-grey listing mill-aktar fis. Marija Franca Lanza, Annet News.